Fl-aħħar jiem diversi esperti Maltin stqarrew illi jekk l-Etna jikrolla lejn il-bahar Mediterran f'każ remot ħafna hemm possibilità li jinħoloq tsunami li jolqot lil Malta. Iżda li hu ċert hu illi jekk iseħħ terremot kbir fi Sqallija dan żgur se jinħass Malta wkoll. Iżda x'tip ta' terremoti jistgħu jseħħu fir-reġjun tagħna? Parti l-kbira tat-terremoti, speċjalment dawk il-kbar, iseħħu f'postijiet fid-dinja fejn m'hemmx vulkani u iseħħu f'daw il-postijiet fejn l-qoxra tad-dinja hija maqsuma u dawn il-biċċiet tal-qoxra tad-dinja iħokku ma' xulxin jew jabtu ma' xulxin. U dawn ngħidulhom terremoti tettoniċi, tectonic earthquakes. Fejn hemm vulkani iseħħu daw normalment daw it-terremoti żgħar li għandhom x'jaqsmu mal-magma, ma' kif jaħdem il-vulkan. Però mbagħad jista' jkun hemm dawn ngħidulhom faults, jiġifieri daw ix-xquq li jistgħu jkunu relatati mal-vulkan jistgħu ma jkunux, illi b'din l-attività tal-vulkan stess jistgħu jiġu attivati, jista' jiġifieri permezz dan iċ-ċaqliq jattivaw daw il-faults allura jiċċaqalqu f'daqqa u terremot dak li hu. Il-professur Galja miċ-ċentru siżmiku fi ħdan l-Università ta' Malta kienet mistiedna fil-programm Net Live fejn tkellmet dwar l-iżbrof tal-vulkan Etna u l-attività siżmika tal-aħħar ġranet. Il-professur Galja sostniet li l-Etna huwa vulkan segwit ħafna mix-xjentisti minħabba li huwa kontinwament attiv. Hi spjegat li normalment taħt vulkan issib volum kbir ta' blat imdewweb li kultant żmien jitla' fil-wiċċ u joħloq bidla fl-istruttura tal-vulkan innifsu. Galja qalet li bħalissa ċ-ċentru siżmiku ta' Malta qed jagħmel użu minn 6 strumenti bejn Malta u Għawdex u apparti minn hekk jagħmlu komunikazzjoni ma' ċentri oħra simili madwar l-Ewropa.